Il-Prim Ministru Joseph Muscat appella biex ma ssirx mixja organizzata minn dawk li huma favur il-proġett tal-Università Amerikana f'Witirajn. Din il-mixja kienet maħsuba nhar il-ħadd li ġej u kienet inizjattiva ta' persuni favur il-proġett b'reazzjoni għal protesta kontra żvilupp ODZ ta' nhar is-Sibt. Però jidher li l-kumment tal-Prim Ministru ma waqax fuq widnejn torox, ftit tal-momenti wara tħabbar fuq Facebook illi l-mixja tħassret. Ma naqbilx li ħassir din il-mixja, anzi nappella mal-ewwel ma kontx informat dwarha. Nappella anzi l-organizzaturi biex iħassruha din il-mixja u naħseb xi hija lok ta' protesti oħra. Il-gvern ħal messaġġi ta' dawk li huma favur li jsir dan il-proġett, ta' dawk li għandhom riservi minħabba l-kwistjoni tal-ODZ, ta' nies differenti illi jixtiequ illi l-proġett isir f'Witirajn imma jkun ridimensjonat, ma naħseb li huwa lok tal-ebda mixja. Mistoqsi dwar x'kompromessi jistgħu jintlaħqu l-Prim Ministru qal li jeskludi biss li ma jkunx hemm kompromess. Waħda mis-soluzzjonijiet hija li jkun hemm sim tal-kampus li parti minnu jibqa' Witirajn u parti minnu oħra imur f'post ieħor. Għadna qegħdin naħsbu, għadna qegħdin nevalwaw l-affarijiet, nemmen li meta niġu għas-siwi nibdew mbagħad inka diskussjonijiet ma' dawk kollha u l-stakeholders kollha, naħseb kull min mhux interessat f'assolutizmi, imma interessat li jkun hemm kompromess ta' rieda tajba naħseb li għandu jkun sodisfatt. Mistoqsija kux se jippubblika l-Heads of Agreement bejn il-Gvern u l-Grupp Sadin, il-Prim Ministru qal li m'għandux oġġezzjoni jippubblika informazzjoni meta jkun il-ħin opportun.